Pajjiż iġġamjat u l-gvern ġab kull tip ta' skuża. L-ewwel qal li żewġ impjanti tat-tarmak kellhom ħsarat, imbagħad qal li t-traffiku żviluppa minħabba temp ħażin. U x'inhu l-każ għal jum ieħor Malta reġa' spiċċat iġġamjata minħabba traffiku. Sitwazzjoni li ta' kuljum qed toħloq frustrazzjoni u rabja kbira fost is-sewwieqa li jkunu jridu jivvjaġġaw minn post għal ieħor. L-erba' filgħodu diversi sewwieqa sabu ma' wiċċhom traffiku enormi madwar il-pajjiż kollu. Dan wassal biex numru kbir ta' ħaddiema waslu tard għax-xogħol, hekk kif qattaw ħin kbir imwaħla f'serbut ta' karozzi f'żoni varji tal-pajjiż u kien hemm ukoll numru ta' studenti li spiċċaw waslu tard għal lezzjonijiet fl-iskejjel. Bosta individwi li tkellmu ma' Net News għalunna li ħadu kważi sija biex ħarġu mill-mellieħa biex imbagħad reġgħu sabu ma' wiċċhom numru ta' toroq magħluqin f'Selmun, il-Miżib, Burmarrat, il-Most ta' Pembroke u anke fl-Inħawi ta' Ntuffiha. Tant li s-sindku laburista tal-mellieħa spiċċa jgħid li għalkemm qed ngħixu fis-sena 2023 għadna ma tallimniex. L-istess ħaġa ġrat f'Inħawi tal-Belt Valletta hekk kif leqqel ta' traffiku fis-sigħat ta' filgħodu it-triq li mill-bla tal-Bajda tagħti lejn il-Belt ingħalqet biex jingħata t-tarmak. Dan it-traffiku kollu wassal ukoll biex anke l-Parlament kellu jiġi sospiż fejn numru ta' deputati kienu tard għas-seduta, inkluż il-Ministru Jonathan Attard. Din kienet it-tieni darba f'xahar li ġrat din is-sitwazzjoni fejn minħabba traffiku is-seduta parlamentari kellha tittardja. Quddiem din ir-rabja u l-frustrazzjoni kollha l-Ministru responsabbli minn dan is-settur Arun Farrugia qed jibqa' jgħid lin-nies biex jistennew sas-sena d-dieħla. Jien deċiż li s-sena d-dieħla ikollna xi forma ta' riżultat. U evidenti li l-Gvern ta' Robert Abela m'għandux soluzzjonijiet konkreti u immedjati sabiex itaffi il-problema kbira ta' traffiku li ta' kuljum qed jaffaċċja pajjiżna. B'reazzjoni l dan kollu kienu ħafna dak li kummentaw fuq il-medja soċjali u staqsew għal l-Gvern mhux qed jippjana aħjar ix-xogħlijiet fit-toroq. Dan kif qed jispiċċaw jingħalqu numru ta' arterji prinċipali fl-istess perjodu u ġieli jkun hemm anke toroq li jingħalqu fl-eqel tal-peak hours ta' traffiku.